What? Yo. Check it. Who is it? Hooli. Mela, wieħed, tnejn, tlieta, tlaqna kbir mulej, tina dak li ħaqna, nissemma l-isfel kollha midimbin, u ttejtinna triqintu spiċċajna mitlufin. Kiefra, fl-istess ninsabiħa tentazzjoni, jgħini jenta x'ninsab mitfuħ taħt pressjoni, jien suġġetta l-isbal, hekk ġejt maħluq, nixtieq nikdem il-sin u nżomm ħalqi magħluq. Imma l-xej mulej, minix kapaċi, għandi kollox però xorta ma nistax insib il-paċi. Popolarità, nagħmel il-karità, problema naffaċċja kabdan karizma, bid-don li tajtni, ksibt suċċess, bħalma ta' fin dis-suċċess iġib l-istress, niprofa ma ngerdirx, niprofa nsib mezz, imma l-kull ħaġa li nieħu rrid inħallas prezz. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħadd tiegħek tal-mument ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħadd tiegħek tal-mument ta' skiet. Tajtni moħ biex naħseb, għajnejn biex nara, u t-nejn biex nisma, il-sim biex nispara, il-klim li jiġi fl-irsin, mill-sib ta' moħħi inti taf kif jien. Jien bniedem mamul, inkopli ma' kulħadd, pero bħalma tafni jint, skur ma jafni ħadd, minn issa nisħinajt li nsib il-ħina talb, emozjonijiet wara kollox għandi qalb. Intem ment fija ngħidlek grazzi ta' dan, la jien nemmen fiki kolli nemmen fix-xitan, et jgħinni nisbalja nitolbok taħfilli minix b'saħħti biżejjed, insemmiħu jidillik, int ħloqt it-tajjeb u aħna qridnieh sakemm neqirduh kollu bniedem mhux se jistrieħ. Żbaljajt kemm il-darba u nispiċċa ndur għalik mhux ħanipponta subajja ġili waħħalt fik. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħadd tiegħek tal-mument ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħadd tiegħek tal-mument ta' skiet. Meta l-baħar ikun kan kemm il-darba ninsik, meta tgħaddi inqas mewġem mill-ewwel naħseb fik, meta ġejt fil-bżonn lilek tlab, nistaqsi lili nnifsi inta li jessallab. Ġieli ġejt fid-dubju jekk teżistix, kemm il-darba ħsibt li ma tismanix, gergirta x'tlabt u ma tajtnix, semmejt ismek fil-batal u ma ħaqnix. Naqa' daqshekk f'livell baxx kemm il-darba wettek li ma nerġax, ġieli qastat sija u nerġa' nisbalja, terġa' teħelin jekk mal-qiegħ ninkalja. Għalek grazzi missier tal-li tibqa' tismani, għax int lili biss tista' tiġġudikani ma narakx, imma naf li qiegħed hemm bħal kull talba dinna laqa billi ngħid ammen. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet, il-ħadd tiegħek tal-mument ta' skiet. Missier li inti fismewiet, sommi dejk fuq bedni mill-inkwiet, bedni mit-tentazzjonijiet,